L-4 filgħodu, ir-rabtin iċċelebraw il-festa ta' San Giuseppe fit-toroq tar-Rabat. Dan hekk kif fid-9 ta' filgħodu ġiet iċċelebrata qudiesa solenni mmexxija mill-Kapitlu Metropolitan. Din il-festa xitwija għandha storja antika ferm u pajjiżna jirrikonoxxiha bħala ċelebrazzjoni kulturali fejn Malta u Għawdex jieqfu sabiex ikawduha bi sħiħ festa pubblika. Preżenti waqt il-qudiesa kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg flimkien mas-sinjora tiegħu Anne Marie kif ukoll diversi deputati, kunsillieri u kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Fit-tmiem din il-qudiesa ċelebrazzjonijiet għal dan il-jum komplu fit-toroq rabtin fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu l-okkażjoni li jiltaqa' ma' diversi familji li kienu qed jiċċelebraw din il-festa. Aktar tard huwa kemm mistieden għal riċeviment fil-każin lil Adam fir-Rabat stess u hemm kellu l-opportunità jitkellem mal-voluntiera li jieħdu ħsieb din il-festa rabtija. Intant, meta kienet iżur lill-familji rabtin bosta kienu dawk li ringrazzjaw lil Bernard Gregg kif ukoll il-bqija tad-deputati tal-ħidma tagħhom partikolarment tul dawn l-aħħar ġimgħat.